Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu tkun ma'kom il-koll. Qegħdin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Quddiesa għall-erwieħ tal-familji Camilleri u Muscat. Ninsabu fil-ġimgħa ta' talb għall-għaqda fost l-insara, għalhekk illum l-erba' sejrin namlu propju il-Quddiesa tal-Verġni Mqazza Marija bħala tal-Knisja. Ejjew għalik ħuti fil-waqt li narfu n-nuqqasijiet tagħna nitolbu maħfra lill-Alla għal ħtijietna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla missier il-ħniena, ibdek il-waħdienej fuq is-salib, tagħna bħala omna lill-ommu, il-Verġni Mqazza Marija. Għamel li bil-għajnuna ta' mħabbita, il-Knisja tiegħek iju dejjem tikber minn jum għal ieħor fl-għaqda ta' wlieda, tiżżejjen bil-qdusija u tiġbed fiħdana lill-familji kollha tal-ġnus. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. David rebaħ lill-Filistej biżbandola u bċaqa. Qari mill-ewwel ktieb ta' Samwel. F'dak iż-żmien David qal lil Sawl: ħadd m'għandu jaqta' qalbu minn dal-ġigant. Jien il-qaddej tiegħek immur niġġieled ma' dawn il-Filisti. U Sawl wieġeb lil David: int ma tistax tmur quddiem dawn il-Filisti u tiġġieled miegħu, għax għadek żagħżugħ u raġel ta' ġlied sa minn żożitu. U David qallu: il-mulej li ħelisni minħa liljun l-ors, jeħlisni minn id dan il-Filisti. Wieġeb Sawl: mur u l-mulej ikun miegħek. David ħalħa tarfidu, għażel 5 ċaqiet lix-ximilwiet u qegħdhom fil-ħorġa tar-raj li kellu. Ħaw koll żbandola fidu u qarrab lejn il-Filisti. Il-Filisti resaq lejn David bil-mod u r-raġel bit-tarka quddiemu, malli lemaħ lil David smellu għax rah żagħżugħ, ruxxan u sabiħ fis-sura tiegħu. U l-Filisti qal lil David: xi ħsibtni li xi kelb biex frix talija bil-ħatar? U beda jisħet lil David bl-allat tiegħu. U s-sokta jgħid lil David: ejja, biex nagħtik laħmek li tjur ta' smewiet u lil bejjem tal-art. David wieġeb lill-Filisti: inti ġejt lejja bix-xabla, bil-lanza u bil-vleġġa. Iżda jien ġejt għalik b'isem il-mulej tal-eżerċiti, Alla tal-armata ta' Iżrael li jien sfidajt. Illum stess il-mulej jagħtik f'idejja u jien nodorbok naqtalek rasek minn fuqek u l-ġismek u l-isma tal-armata tal-Filistin nagħtihom illum stess lit-tjur ta' smewiet u lill-bejjem tal-art. U kulħadd isir jaf li hemm Alla f'Iżrael. U din il-kotra taraf illi l-mulej ma salvax bix-xabla jew bil-lanza, għax il-gwerra fidejn il-mulej u billum jitlaqkom fidejja. Il-Filisti għamu resaq lejn David. Malli dan, David mar jaġġel lejn il-post tal-ġlied jiltaqa' mal-Filisti. Daħħal idu fil-ħorġa,
ħamilna ċaqa, waddaba bl-isbandola u laqat il-Filisti fuq ġbinu. Iċ-ċaqa daħlet fi ġbinu u waqa għal-wiċċu fl-art. Ek David rebaħ lill-Filisti bl-isbandola u iċ-ċaqa, laqtu u qatlu bla xapla fidu. David qabeż fuq il-Filisti u waqaf fuqu. Ħadlu ix-xapla mill-lant, qatlu u qatalu rasu bija. Malli l-Filistin raw li miet il-bniedem kampjun tagħhom, ħarbu il-koll. Il-kelma tal-mulej. Assalmi responsorjalu nbiġbu imbirek il-mulej il-blata tijaj. Imbirek il-mulej il-blata tijaj li ħajriġli ideja għat-taqbida u subajja għat-taqtija fl-imkien. Imbirek il-mulej il-blata tijaj. Tiba tijaj u qawwa tijaj, ken tijaj u ħellis tijaj, tarka tijaj fih jinnisken u li razzal il-poplu taħti. Imbirek il-mulej il-blata tijaj. O Alla, għanja ġdida rrit ninsiġlek fuq l-14 kordina nilek. Int li tagħti r-rebħa l-islaten li teħles lil David il-qaddej tijek fl-imkien. Imbirek il-mulej il-blata tijaj. Inqumu bil-wifqa. Ġesu xanda l-Evanġelju tas-saltna u fejja kull xorta ta' Mart u djufija fost il-poplu. Il-mulej ma'kum. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. F'dak iż-żmien Ġesu reġa' daħal fis-sinagoga u kien hemm raġel li kellu idu nieċfa. U għad jassulu jekk ifejqawx f'jum is-sibt biex ikollhom fuq jex jixluh. Imma hu qal lir-raġel li kellu idu nieċfa, ejja fin-nofs. Imbagħad staqsa lilhom, x'jiswa li tagħmel nhar ta' sibt, ġid jew deni? Issalva ħajja jew toqtolha? Iżda huma baqgħu siekta. U xi ħed ħarsa qalila madwaru fuqhom, imnikket għall-aħħar minħabba l-ebbusija ta' qalbhom u qal lir-raġel, mittidek. Dak medda u idu reġgħet ġiet f'saħħitha. U l-Fariżej ħarġu minnu fih u bdew jiftehmu mal-Erodjani kontra tiegħu kif jeqerduh. Il-kelma tal-mulej. Il-qari tal-lum eżies jippreżentalna il-ġlieda kontinwa ta' bejn it-tajjeb u l-ħażin. Ħafna drabi anke aħna bil-Malti għandna dik il-frażi qawwija li ngħidu it-tajjeb il-ħażin jagħmel ħoss imma t-tajjeb le. Hekk l-ewwel qari rajna kif David jirbaħ il-ġigant Golija. Dak li kien qiegħed jippersegwita u jkisser lil Lut. U David jirbaħlu mhux bil-qawwa tiegħu
jew bl-arma tal-gwerer, imma bil-qawwa ta' Alla. L-istess hawnhekk il-Vanġelu ta' dalgħodu San Mark jippreżentalna din il-ġlieda li mhix tant ġlieda fil-ġisem tal-bniedem, imma ġlieda li tinbet u tiżvolġi fil-qalb tal-bniedem. Hawnhekk Ġesu jistaqsihom il-dawn in-nies li marru fis-sinagoga, u tmur fis-sinagoga jfisser tmur biex tiltaqa' ma' Alla, biex tilqa' l-kelma tiegħu, biex tħallih imexxejk. U dawn in-nies għalkemm huma wkoll l-orrief tal-Iskrittura Malmejn huma nies li moħħhom mhux biex jilqgħu il-kelma imma biex jixlu lil Ġesu, biex jaqbduh fi żball. U għalhekk Ġesu ipoġġi jipprova jdaħħal f'qalbhom din il-mistoqsija. X'inhu l-aħjar? Li tfejjaq ħajja jew tkissirha? Li tagħmel il-ġid jew id-deni? U Ġesu jagħtihom l-eżempju x'inhu l-aħjar billi jfejjaq lil dak ir-raġel. Imma dawn in-nies il-kelma ta' Ġesu ma niżlitx f'qalbhom. U għalhekk ma jarfux iż-żbuħija, il-mirakli li Alla jwettaq fil-moħbi, fis-skiet. Jew nitolbuh il-mulej biex jiftaħ l-għajnejn ta' qalbna, biex aħna wkoll narfu nirrispondu b'mod pożittiv għal din il-mistoqsija ta' Ġesu. X'iswa li tagħmel ġid jew deni? Issalva ħajja jew toqtolha? Minħabba l-ebussija tal-qalb, meta l-bniedem jagħlaq qalbu għal Alla, Alla ma jkunx jista' jaġixxi fil-ħajja ta' kull bniedem. Jew nitolbu għalhekk biex il-mulej irrattab l-ebussija ta' qalbna u jagħtina il-qawwa li nilqgħu il-kelma tiegħu. Nitolbu sabiex li nsara mifrudin minn xulxin iduru lejn Kristu l-uniku tabib li jista' jfejjaq il-ġrieħi u l-firdijiet ta' bejniethom. Nitolbu għan-nisa li qegħdin iġorru ġewwa fihom il-bidu ta' ħajja ġdida sabiex isibu l-għajnuna kollha meħtieġa ħalli dik il-ħajja iwassluha sal-aħħar. Nitolbu wkoll għal persuni b'diżabilità sabiex isibu dejjem solidarjetà, imħabba u għajnuna mingħand kull bniedem. Nitolbu għal familji tagħna sabiex dan is-santwarju jibqa' jkun tassew il-post fejn kull pellegrin isib il-paċi tal-qalb li toħroġ mill-kelma ta' Alla li tiġi mill-qwa. Fiskiet inresqu it-talbiet tagħna. U Alla Missier inti tjieba bla qies, nitolbuk aħfer l-ebussija tal-qalb tagħna u għamil minna sinjal tal-imħabba tiegħek. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem.
minna jisir għalina ix-xogħol tal-ruħ. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Ilqa' mulej l-offerti tagħna ibdilhom fil-misteru ta' salvazzjoni biex bil-qawwa tiegħu u bl-imħabba ta' Marija Omm il-Knisja nitħeġġu biex jistoqilna nissieħbu dejjem aktar magħha fil-opra tal-fidwa bi Kristus jedna. Il-mulej ma'kom, nerfu lubna il-fuq, nizzu ħajr lil-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr, infaħruk, inberkuk, waqt li qegħdin nagħtu ġieħ lill-Verġni imqazza Marija. Bil-qalb bla teba hija laqet il-verb tiegħek, stħaqqilha tnislu fil-ġuf tagħha ta' Verġni, tat lid-dinja lil dak li ħalaq kollox u hekk waqfet mal-Knisja fil-bidu tagħha. Ma' ġenb is-salib laqet l-aħħar xewqat tal-imħabba ta' Alla għalina biex tħares bħala wlieda lill-bnedmin kollha imnislin għal ħajja tas-sema bil-mewt ta' Kristu. Issieħbet it-talb tagħha ma' dak tal-Apostli, hija u magħhom kienet tistenna l-miġja tal-Ispirtu mwiet u hekk hija saret ġbija tal-Knisja li titlob. Imtella fil-glorja tas-sema b'imħabba ta' Omm tieħu ħsieb il-Knisja fid-dinja. Tħarisa fil-mixja tagħha lejn is-sema sa ma jasal jum il-mulej fis-sebħ kollu tiegħu. Għalhekk flimkien mal-anġlu bil-qaddisin kollha intennu l-innu ta' tifħir u ngħidu bla qiegħda. Qaddejs, qaddejs, qaddejs. Mulej Alla tal-eżerċiti, ismewwitu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-ola ta' smewwiet. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-oli ta' smewwiet. Qaddejs ta' sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Sidina Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku ukoll wara li klaħa l-kalċi reġa' radd il-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu il-koll, għax dan huwa il-kalċ ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' l dejjem, id-dem li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi, inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidina Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċej tas-salvazzjoni,
u nroddu lek ħajr għalli xoġbok tilqana għawn qoddimek biex naqduk. U mitċa kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxarda mad-dinja kollha u wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, ma' San Giusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamil li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek għalla missier li tista' kollox, flimkien ma' l-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna namlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritjent kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li jgħid lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem, nagħtikom isliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jint trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla. Danu li jneħħi dnubiet tad-dinja. Ħenjen dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem ta' Kristu Euħaristija.
Nitolbu. Issa li tqarbilna mulej bir-ran tal-fidwa tal-ħajja, fiċ-ċokontana nitolbuk biex il-Knisja tiegħek bil-għajnuna ta' Marija Verġni Jom tgħallem il-bxara tajba lill-ġnus kollha u timla l-art kollha bil-qawwa tal-Ispirtu Santu bi Kristu Siedna. Ngħidu flimkien tliet Ava Marijiet illumna Marija għall-laqda fost l-insara. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.